qegħdin ġewwa riserva naturali tal-Għadira. L-Għadira ngħalqet għall-pubbliku fl-ewwel ta' Ġunju ingħalqet bi skop il-frass servient u l-monokella ikollhom il-bejtiet, ikollhom il-frieħ u f'dak iż-żmien ikunu pjuttost vulnerabbli għalhekk anke storbju tan-nies preżenti fir-riserva jtellifhom. Issa però li għadda ftit żmien dawn il-frieħ kibru u tfarfru, allura huwa iktar sikur li nkunu nistgħu niftħu biex il-pubbliku ikun jista' igawdi dawn l-asafar. Għalhekk jekk trid ingħaqad magħna il-Ħadd 29 ta' Ġunju bejn it-8 ta' filgħodu u l-11 ta' filgħodu fejn ħaniftħu apposta biex dak li jkun jista' jara il-frass servient, il-monokella u l-frieħ tagħhom.